سكياتي قد يتوصل للكم بشوق الطيبة مانارينو كيترز نسكافيه ESS International School of Beauty Therapy يلو اسبري بورتوغاس لوندري اند دراي كلينينج فيكتور ات سوباردي جولرز. Għal-ġimgħa flaxija, il-lejla t-tajba illum festa u propju illum aħna ser inkun qed nagħtu skjetti differenza. Propju l-lejla ser inkun qed nitkellmu dwar il-mużika elettronika, mużika li tiddomina ħafna minn tmiem il-ġimgħa madwar Malta f'numru ta' clubs u postijiet ta' divertiment u propju allura lejla sabiex nallaċċew ma' dan l-ispirtu għandna magħna tliet DJs kif ukoll għandna wkoll mużiċista magħna li flimkien ser inkun qed nitkellmu dwar il-mużika elettronika. Grazzi ħafna. Li ġejtu għana, nal-ġowfin il-Karl u l-Andrea Andre Soltu jkun qed jikkontrollanna il-ħoss kif nistagħmu fid-djar illum ħapost qudiem il-kamera. Kif intom il-lejl, right? Jiena għandkom hawnhekk issa tuna ftit mużika mill-ewwel li nibdew naqra f'idejk, Karl, jew x'taħseb? F'idejja, għadu mhux ġej xejn però. Aħna llum ħanistaqsu apprezzata biżejjed il-mużika elettronika jgħidu intom x'taħsbu kemm permezz ta' Facebook jew inkella tistgħu wkoll tidħlu fuq tvm.com.mt u tgħidulna l-opinjoni tagħkom dwar il-mużika elettronika tinstaqsu jekk il-mużika elettronika hijiex apprezzata biżejjed. Iva jew le fuq tvm.com.mt WhatsApp jew inkella Facebook biex tgħidulna l-ħsibijiet tagħkom. Ħan saqsek ftit mistoqsijiet. Kulħadd jista' jkun DJ? Le. Want to be top of the music, number one. It's really the important thing to top of the music. Mushi had ambition to there. I mean, he had to level the stage ambition to there. I mean, she had to have a DJ. Must touch on DJ. A top show music is going to be. Okay, kif and the guitar, if you can touch DJ, that is pure. Allora. I'm half of a tour. Really. Knowledge tal music is one. But and the guitar, it's all really. Kif ta' the crowd, kif. Tiflow ja set, kif timmiksja l-mużika. Illum sfortunatament jidħlu qed jiddaħlu ħafna affarijiet li hum iktar ta' entertainment milli DJing u jiżvija x-xogħol ta' DJ qed jiżvija naqa' minn fuq ir-rotta principali. Il-ġurnata tixtri laptop u ssir DJ Quintin u naħseb dak mhux DJ vera, naħseb DJ vera u li minn tajta żgħira tistudja l-mużika taqra l-crowd. L-esperjenza li jkollok meta taqra crowd dik hija naħseb 80% tal-ġob, mhux tmur u tafas play. Maġġifieri intom meta jgħidu li t-teknoloġija fil-verità qed tnaqqas il-valur tad-DJ nifsu. Mhux it-teknoloġija tiżvija l-ewwel qed naraw aktar entertainers aktar milli DJ. Pereżempju, nsemmi Steve Aoki li huwa listed as a DJ. Għalija iktar huwa entertainer li huwa sabiħ li tara, ħajmin u jiġbed in-nies imma li titfa' cake. Ma tagħmlix DJ. Fimt, għal volja ġbir jiġbed in-nies għandu t-talenti tiegħu kif jintertenja n-nies. Però mhix bħal kwalinkwa artili hija suġġett tal-interpretazzjoni ta' min qed imur jara, ġifieri jekk dajtir nixxu li jiġbed crowd bil-mużika li jdoq huwa xi żid attrazzjoni li gara cake pereżempju. Forsi iktar entertainment, m'għelux bejt naqra intervista pereżempju sempliċi ta' Robbie Williams. Eżatt. Jgħid li mhux ma kantant, imma iktar entertainer. Ġifieri xorta taħt kantant ħajja. Imma aktar entertainer. F'dak il-każ illum id-DJs daw il-big shows li naraw, festivals kbar. Il-production li ssir illum, LEDs, dwar, CO2, snar, pereżempju ma nsemmu xejn u qed mill-ikbar events, festivals fid-dinja li huwa Tomorrowland, it's all about the production. Il-production li jkun hemm Tomorrowland hekk more Disney inti. Per esempio, ma kollem il-DJ. Li tmur u ġas ħadd isma' DJ bil-music biss.
sabiħ. It's a show. Sabiħ. Imma jekk ikun hemm production, jekk ikun hemm production call, ġifieri ikun hemm package sħiħ ta' Bay Entertainment qed tara ħafna affarijiet għaddejjin u mbagħad qed tisma' music fuq il-radio tiegħek. L-għan principali ta' DJ irid tkun il-music, I mean. Le, dik le, dejjem. Tajjeb ikun hemm xtara. Inti saqsejtek kif tista' tarek mhux DJ u tajjeb jew le. Onestament, naħseb jiena naħseb fil-każ tiegħi ġibt l-esperjenza li għandi llum għax dejjem għamilt bdejt minn tal-bidu nagħmel sets fil-Void għal xejn, fimt, u dejjem tipprova tagħmel ħiltek biex timla dance flow. Sadax qalu li għandna tliet DJs u spiċċet inna l-mużika. Andre, inti għadek ftit jowes tibda f'din ix-xena, minn fejn ġibt it-taħriġ u l-esperjenza tiegħek? L-ewwel jiena minn dejjem kien qed toġob l-mużika, bdejt nitgħallem l-instrument il-kitarra minn dik kont żgħir u mbagħad mort l-Ingilterra minn seba' snin nistudja music production ġewwa Londra. Ġejta u Malta, bnejt studio, komplejt niproduċi l-mużika, mur partiz ta' dawn ġiex sħabi u l-inspira ruħi biex nkompli nagħmel iktar mużika undoq f'events. Int semmejt proċess li mhux neċessarjament proċess li jieħu kwalinkwa individwu, ġifieri li tħares lej li tmur titgħallem il-mużika jew li tħares lej li tispeċjalizza f'qasam partikolari. Jena dejjem ngħid li DJ huwa three full-time jobs. Għandek il-production li ġol l-studio, għandek il-DJing u marketing. U marketing, eżatt. Però waqt li tkollok jippreżum niddedika ħafna ħin biex nixxed diski. Veri hemm ċertu diski li letteralment nixtrihom biex ndoqhom fuq radio show tiegħi biss. Ma jkunux tajmin biex ndoqgħu ġokla. Ma dak jagħmlek forsi differenti li tkun taf tadatta għal kull sitwazzjoni li ħadd inserta fiha. U mhux bil-fors biex tkun DJ tkun taf il-music production, laqas I mean jiena naf DJs li tajnek ħafna u jien biex tolqot it-tnejn li huma li tkun producer tajba DJ tajjeb. U llum għandek iktar ċans li tagħmilha. Hemm DJs sajbin li producers mhumiex daqshom. Ikollhom nies li jaħdmu magħhom fl-studios ma' Ghost Productions. Mhux ikunu full-time. Ghost Productions, I mean jista' jkollok il-producer tiegħek inti tieħ l-idejat. Eżatt. U jaħdimlek. Però li kont qed ngħid illum iktar faċli. Pereżempju nammira nies bħal Andre li jieħdu interess fi żmien li jiena bdejt nagħmel il-production tal-mużika waħdi kollox tgħallimt. Naqra, nfittex, llum għandek il-YouTube hemm il-courses. Ġifri, hemm ħafna, hemm ġenerazzjoni ġdida ta' DJs illi nagħmilhom ħafna żgħar, jinteressaw ħafna ruhom u l-qudiem ġifieri ħajkonna għandna producers ġifieri Maltin illi ħajamlu isem. Meta tismajna f'opera jew kantata jew xi ħoss mużikali jenna maħdum minn xi orkestra, kull għandu l-istess valur li għandha mużika li jipproduċi DJ. Xorta ara. Dan dibattit jekk taqbad titkellem fuq minn ta' dispiċċata, għandna sol ġimgħaddieħla. Però hemm fatt, Karl, hemm fatt illi l-mużika elektronika hija l-ikbar boom fil-music fl-Amerika since rock and roll. Jiġifieri valur għandha ħafna. Il-markets kibru ħafna, iktar għall-markets tal-Asia bħalissa speċjalment iċ-Ċina, qed jikbru enormi clubs li jaħdmu jiġifieri mitnejs għal ħadd u qed jinvestu ħafna flus fihom. L-electronic music illum tindaq fl-adverts, f-program ta' televisions, internet, it's a giant. Ma il-valur artistiku tagħha huwa l-istess bħal dak ta' jinnaf ta' opera, per eżempju, jinnaf ta' produzzjoni. M'għandux jaqsam li dak huwa għandu ktar valur. Le, mhux dak għandu ktar valur u mużiċ li doq strument għandu ktar valur u DJ għandu ktar valur. Jiena narhom kollha taħt l-istess ħaġa, dik hija music. Issa, li nagħmlu aħna huwa mużika kontemporanja li hija electronic dance music, u mbagħad hemm il-mużika klassika, dejjem jaqal fatt li inti xi tkun, ovvjament da minn ma tkunx togħġbu id-dance music, mhux ħajtiha valur daqskemm inti għajjena. Jekk jogħġbu l-klassiku pereżempju, mhux jien forsi min jogħġbu dance music mhux forsi ħajt daqshekk valur tapprezzah, ma forsi għalik. Ta' min jgħid imma li l-mużika elektronika issa għajla fix-xena madwar 30 sena. Allura. Probabbli. Kważi 20 sa' kien hemm id-disco, elektronika. Ġifieri d-DJ
għal-nis li għandhom 50 sena għallum huwa xi ħaġa normali. Jiġri n-nies il-kbar li jħobbu l-mużika elektronika qed jiżdiedu. Mentri ċara dom ġejjin. Jiena tliet ġimgħat ilu mort nara l-kunċert ta' Verdi u l-emozzjoni li ħassejt kienet waħda ta' barra minn hawn. Però dik hija ħaġa u li qed nagħmlu aħna hija kompletament differenti. Hija mużika, imma mhix l-istess. Aħna żorna studio biex nifhmu ftit kif issir il-produzzjoni ta' diska elettronika u dan hu dak ir-riżultat li aħna ksebna. Skjetti, qed nitkellmu dwar il-mużika u l-mużika elettronika u qed nistħajjilkom tgħiduli imma x'ġibtkom tagħmlu hawn. Eħnujko. Is-sinjuri. Mela. Fuq in-naħa ta' wara. Ta' garax, mux ħanajdu fl-imma lokalita. Ħabba sound. Għanna l-Dersin u għanna l-Brendin. Mela. Jina daħafna xin saqsikom. Minnum il-programmu hija fuq il-mużika elettronika. Issa, ħafna nies jgħidu din il-mużika elettronika eżatt x'talent fija taf. Ejn nibdew. Intkom it-tnejn. DJs, producer, fehm huna d-differenza? Hemm differenza kbira bejn DJ u producer. Ovvjament jiena u Brendan għażilna illi nipproduċu biss. Meta tnejn. Meta tgħix tipproduċi x'jiġifieri? Aħna nikkrejaw il-mużika tagħna, ġifieri jekk inti tiġi tal-eżempju bħalissa fis-sistema hawnhekk. Aw diska li hija Works in progress. Ejja ngħidu la work in progress, quasi l-estate ġifieri, imma ġili tiġi sija muża tajba ġili le. U bħalissa sija ta' muża, jew sija le? Bħalissa qbadna naqret li qed nagħlqha ġifieri hawnhekk eżempju għandna l-break kollu quddiemna. Brendan, fema daqs xejn, producer x'jagħmel? Jaqbad diska layer layer jisu xejn? Iva, eżatt, producer jaqbad layer layer littarament segment, segment kif qed tarwek il-pjanu, għandek effects, għandek strings. Għandek jiswek l-orkestra, sħiħa literalment orkestra ma b'mod elektroniku. Ġifieri, hawnhekk qed naraw kull linja ta' kulur differenti hija xi ħaġa differenti li ħadd instema fid-diska. Eżatt, ġifieri hawnhekk eżempju għandna l-bass piano. Nistgħu nisimgħu il-bass piano biss dik il-biċċa għandna naraw. Jekk niftuħ dak. Ħa nisimgħu. Niftuħ. Aħna naqilbuhom peress li aħna naħdmu minn ġewwa laptop. Sowa, il-VSTs huma b'saħħithom. Allora x'naħdu? VSTs x'inhu huma? Il-VSTs huwa il-virtual instrument illi n-nies qed jaraw. Eżempju hawnhekk għandna il-Miroslav il-filarmonika. Dan huwa orkestra ġol laptop. Meta qed nitkellmu orkestra ġol laptop, jiġifieri għandna l-violins, għandna l-cellos, għandna l-bassis, trumpets, kull ħaġa li teżisti. Jiġifieri they are actual instruments that they're sampled. Hemm ġew. Sampled and they are implemented in the laptop. Issa, ix-xogħol tagħkom huwa illi taraw ħoss-ħoss, strument-strument, vuċi, beat, biex imbagħad meta taqgħod tiġi xi ħaġa spettakolari. Nistgħu nisimgħuha. Eżempju, d-diska li qed naraw hawnhekk quddiemna bħalissa ġifieri fiha mal 40 channel. Meta ngħidu channel huwa strumenti differenti jew xi ħaġa differenti. Kull 40 channel li fija huwa ħoss differenti, hawnhekk qed nisimgħu il-bass eżempju. Hawnhekk għandna piano, hawnhekk għandna ambience eżempju, hawnhekk għandna strings. Semma għandna l-vuċi. Nistgħu marru fuq il-vuċi nsibuha hawn taħt. Hija vuċi sempljata mhix ta' single li fittixna aħna ġifieri, dej totalment qbadna simple biex aħna tfajnija hemmhekk u neħdu l-idea li kieku nitfgħu il-vocals fuqha ġifieri x'noħorġu. Ġifieri mbagħad tista' l-argument jekk id-diska tintogħob, issib kantant famuż u l-kantant jagħmellek. Eżatt. U hekk jiġru fi-studios ġifieri? Aħna ma tantx naħmu vocals, allura qed nippruvaw illi ndaħlu dal-vocals, eżempju li qed nisimgħu hawnhekk, ma' diska minn tagħna biex jekk aħna niġu nirreleasejaw id-diska meta nibatuha barra ngħidulhom isma' aħna għandna din l-idea illi intu għal-vocals. Jekk eżempju mbagħad niddeċiedu li d-diska nirreleasejaw barra. Aħna ovvjament insibu kantant jew il-label issibilna kantant. Li forsi f'dak il-pajjiż jagħmel ħafna iktar suċċess. Eżatt, eżatt. U tħadem kollek. It-tnejn li intkom għadkom żgħar. X'achievements li xilkom iġġibu s'issa u fejn tixtuqu tmorru ħan saqsilkom separati. Fimni naħseb kulħadd jixtieq li tipgħu jmur barra jien. Ġifieri hija waħda mill-ħolm u ovvjament tista' ssir. Issa waqfu jgħid complicated. Għax hija daw. Kellna ħafna, I mean. Kien hemm Andrew Rael li ġifieri li tagħna future. Liu? Andrew Rael huwa wieħed mit-top DJs ta' xena trends ġifieri. Daqqilna ġiex diski. Sar tajna relajzjani jom it-tnejn wara xulxin, waħda tajna future favorite of the month.
li kienet fur radio show tijaw, l-oħra support jaħaj kol fur radio show tijaw ġifiri li pala trek soġbuħ, ifem. Grazzi, nawgurawlkom, u jalla jenne xilkom iġibu l-ħolma taħkom li tan taħdmu għalija, f'dal garax, f'dal studio ġo garax, jalla l-ħolma taħkom tikbrilkom. Thank you, Avna. Thank you. Mela kien ikoll insaqsikom kif tarfu xi stil u x'tip ta' mużika għandkom iddoqqu għabbażi tal-crowd li jkollkom qudiemkom, kif issir l-għażla? Dakka, tisabur għal-lissa, emmek, bat konta, emmek jgħal fej DJ tajjeb, kif spiegħajt, nix ħafna diski differenti, mux kull stil, li xorta jkun hemm ċertu stil, però titkun isek lest għal kull situazzjoni li jkollu. Sa, emmek. Ma kien għandek stil, ma mwazzomx mi għaw inti mux dak. Iva, ma mbagħad inti jinna f'jek. Anke l-ħin li ddoqq. Eżatt, fil-bidu, hemm mod kif tiwarmi għal peak time. In-nies pereżempju meta jidħlu ġo klubb, ħadd ma jmur jisfem fid-dance floor, jmurru mal-bar, jgħaddu drink, mbagħad jiltaqgħu man-nies, mbagħad jinżlu fid-dance floor. Allura hemm stil jgħidulu warming up. Li ddoqq ċertu mużika dak il-ħin biex tissettja l-mood għad-DJ ta' warajk. Karl, inti għadti li tinvesta ħafna ħin biex tixtri mużika li mhux neċessarjament tuża fi klabb, imma forsi biex ittejjeb il-ħoss mużikali tiegħek innifsek. Li nagħmel niddedika ħafna sigħat infittex.